Il-ħadd it-tajjeb. Illum 25 ta' Awwissu nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kolleġjata ta' Marija Bambina fin-Naxxar. In-Naxxar hu wieħed mill-10 paroċċi f'Malta li ġa kien jeżisti fl-1436. Il-Knisja li hemm illum inbniet fuq disinn ta' Tumas Dingli bejn is-snin 1616 u l-1630. Ma' żmien żdiedula n-navati tal-ġnub u saret faċċata ġdida. Sentejn ilu tlesta r-restawr fil-faċċata, il-kampnari, il-kopla u l-aperturi. Il-quddiesa tal-lum titmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebraw l-Arċipriet Dun David Gawċi, Dun Mark Spiteri u Dun John Boħaġar. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti aħna niċċelebraw jum il-mulej, nisimgħu il-kelma tiegħu, nilqgħu l-istedina tiegħu biex nitqarbnu, nirċievu l-ġisem u d-dem tiegħu, jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri tal-ħniena tiegħu, tal-fidwa tagħna, tal-maħfra li jagħtina. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni li l-anġlu l-qaddissin kollha
u lilkom Huti biex nitolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-fehmiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġożwe. F'dak iż-żmien Ġożwe ġema' it-tribujiet kollha ta' Iżrael f'Sikem u sejjaħ lix-xjugħ, lill-kapijiet, lill-imħalfin, lill-uffiċjali u resqu quddiem Alla. U Ġożwe qal lill-poplu kollu: jekk ma jogħġobkomx taqdu l-mulej, għażlu llum lil min tridu taqdu. Jekkux l-allat li kienu jaqdu mis-sirijietkom li hemm mixmara, jew l-allat tal-Ammurin li fartom qegħdin tagħmru. Imma jien u dari naqdu l-mulej. U l-poplu kollu wieġeb u qal: ma jkun qatt li aħna nħallu l-mulej biex naqdu allat oħra. Għax kien il-mulej Alla tagħna li talla lilna u l-missirijietna mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar u li jagħmel qudiemna stess dawn il-ħwejjeġ kbar u ħarisna matul it-triq kollha li minna għaddejna u fost il-popli li minn ġo nofshom samna. Għalhekk aħna wkoll lill-mulej naqdu għaliex hu Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej inroddu ħar lill-Alla. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u widnejh miftuħa għall-għajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom. Midwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu l-mulej. Iħarislu għadmu kollha, ebda waħda ma tinkisirlu. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Il-ħażin ħżunitu teqirdu, min jobbot il-ġust iħallas għal ħtija, jifdi il-mulej l-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jistken fih
ma jkollux jipatti. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Qrib mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, oqgħodu għal xulxin fil-biża ta' Kristu. Intom in-nisa oqgħodu għal żwieġkom bħalli kieku għal mulej. Għax ir-raġel u ras il-mara. Bħalma Kristu u ras il-Knisja, is-Salvatur tal-ġisem tiegħu. Għalhekk bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu, hekk ukoll in-nisa għandhom joqogħdu għal żwieġhom f'kollox. Intom l-irġiel ħobbu n-nisa tagħkom, kif Kristu ħab il-Knisja u taħajtu għaliha. U dan għamlu biex iqaddisha u jnaddafa bil-ħasil tal-ilma u l-kelma. U biex ressa qudiemu din il-Knisja sabiħa, bla teba, bla tikmix, bla għajb u b'xejn minn dan. Imma qaddisa u bla tmaqdir minn ħadd. Hekk għandhom ukoll l-irġiel iħobbu n-nisa tagħhom bħalli kieku ġisimhom stess. Min iħobb il-martu jkun iħobb lilu nnifsu. Ħadd qatt ma bagħat il-ġismu stess, iżda jmantnieh u joħsiebu bħalma jagħmel Kristu mal-Knisja. Għax aħna l-koll membri tal-ġisem tiegħu. Għalhekk ir-raġel iħallil missier u l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru tnejn ġisem wieħed. Dan il-misteru qiegħed ngħid għall-Kristu għall-Knisja huwa kbir. Il-kelma tal-mulej. Il-klim li jgħidtilkom huwa spiritu ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu tkellem fuq il-ħobs tal-ħajja. Ħafna dixxipli tiegħu meta semgħuh qalu jibes dan il-kliem min jiflaħ jisimgħu. Ġesu ntebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u għalilhom dan il-kliem qiegħed ifixkilkom. Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil bin il-bniedem tila fejn kien qabel u l-ispirtu li jagħti l-ħajja il-ġisem ma jiswa xejn. Il-kliem li ngħidtilkom huwa spiritu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemmnux. Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemmnux u min kien dak li kellu jitradih. S-sokta jgħidilhom kien għalhekk li ngħidtilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jagħtihx li jiġi. Minn dakinhar bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax tridux titilqu intom ukoll? Wieġbu x'mun Pietru, mulej, għand min immorru, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem u aħna minna u għarafna illi inti il-qadis ta' Alla. Kelma tal-mulej. Dawn il-ħdut li għaddew smajna l-kapitlu 6 ta' San Ġwan u l-lum li semgħu l-aħħar versi tiegħu
F'dan il-kapitlu Ġesu tkellem fuq nnifsu bħala il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Kienet xi ħaġa diffiċli ħafna biex il-lut ta' żmienu jifhmuha u anke jilqoha. Meta mbagħad insista li hu se jagħti lilu nnifsu għalina fl-Ewkaristija fil-ġisem quddiem tiegħu u semgħuh jgħid għaliex ġismi huwa ikel tas-sew u demmi huwa xorb tas-sew tfixklu. U l-Vanġelu tal-lum jibda propju minn dan il-mument meta min qed jisimgħu fis-sinagoga ta' Kafarnaum li kien ir-raħal fuq il-baħar, fuq ix-xatt ta' Tiberijade li kien ir-raħal adottiv ta' Ġesu fejn kien jgħix prattikament fit-3 snin li jagħmel jippriedka u jgħallem u jfejjaq. U fis-sinagoga tagħhom urjhom il-qalb tiegħu, il-proġett tiegħu anke minnu huma jafuh bħala Ġesu ta' Nażaret il-Mastru Daxxa, it-tifel ta' Ġusepp il-Mastru Daxxa, it-tifel ta' Marija ta' Nażaret. U jinsisti li huwa l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Anzi, jinsisti li hu l-qawm minhu l-ħajja min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih u nagħtih il-ħajja ta' dejjem. Kliem straordinarju lil min kien jaf il-Ġesu dan il-kliem ifixklu. Imma Ġesu ma jirtirax il-kelma tiegħu, ma jistax jiġħad lilu nnifsu, ma jistax iqarraq bina billi jurina li hu xi ħadd ieħor li mhuwiex. U jinsisti li l-kliem tiegħu u l-kelma li qed jgħidilna huma spiritu u ħajja. Jekk aħna nilqawhom ikunu parti mill-familja tiegħu. Il-Vanġelu tal-lum jinsisti fuq xi ħaġa li tajjeb naħsbu fuqha, mod speċjali meta it-tfal tagħna jitfarfru u jibdew jitbedu ftit mill-prattika tal-quddies jew inkella tal-Knisja. U jasal il-mument meta iż-żagħżugħ u ż-żagħżugħa jridu jagħmlu għażla. Mhux għax qedtilhom inti jew qaltilhom in-nanna jew il-bużnanna, imma għaliex iltaqgħu ma' Ġesu u għażluh. Il-kelma li Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu, anzi lit-12, dak li illum insejħulu il-core group, dak li huwa l-iżjed qrib tiegħu, għażel 12 mid-dixxipli tiegħu u tom il-missjoni mibgħuta f'ismu għalhekk apostli għax mibgħuta f'ismu. Imma anke lil dawk li għażel biex jibqgħu miegħu u jibgħathom iħabbru s-saltna talla, ipoġġihom quddiem għażla. Tridu tmorru intom ukoll? Tridux tmorru intom ukoll. Għaliex id-domanda mhijiex domanda rrabjata, imma hija proposta ta' għażla importanti. Qed jgħidilna l-aħwa dak li qedtilkom huwa veru, dak li qedtilkom huwa spiritu u ħajja. Imma jien ma nbellaħħulkomx, ma nisfurzkakomx temnuh, għax il-fidi l-aħwa hija għażla. Għażla li temmen il-Ġesu, għażla li tkun tiegħu, għażla li tkun parti mill-familja tiegħu. U allura tissieħeb f'dak kollu li qed joffrilna u tilqa' d-don li qed jagħtina lilu innifsu. Tridux tmorru intom ukoll. Għalhekk l-ewwel qari magħżul llum jippreżenta l-episodju fil-ħajja ta' Ġosuè li kien is-suċċessur ta' Mosè
li l-poplu ludi ipoġġih qudiem għażla. Isma' issa tħallna f'Kanan, hawnhekk hawn ħafna lat tal-ġebel, tal-bronz, tal-injam. Kulħadd jinżel arkub tiegħhom qudiemhom dawn minn għalihom huma ħalqu d-dinja. Ara l-injam u l-ġebel għamlux qatt xi ħaġa. Jgħidulhom jien u l-familja tiegħi se mmorru wara Alla ħaj u veru. Tridu tagħmlu hekk intom? Xi tridu tagħmlu? Ġoswe qed ipoġġi għażla quddiem il-poplu ludi. Ġesu jagħmel l-istess. Tridu tmorru intom ukoll. Mhux se jagħmel discount fuq dak li qalinna u l-wedit tiegħu, m'hemmx ross. Ġesu ma jkunx hemm sejl li f'meta jiġi biex jaħfer dak imbagħad benefiċċji kbar. U r-risposta ta' Pietru li jagħmel f'isimna tkun ir-risposta tagħna tiegħi u tiegħek illum. Mulej. Għand min tridna mmorru. Quddiem xi statwa tal-ġebel jew tal-injam. Quddiem in-nies ta' din id-dinja. Quddiem il-flus. Quddiem għand min irridu mmorru. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Pietru jikkonferma għaliex laqa l-offerta ta' Ġesu dak li Ġesu stess kien qal fuq innifsu. Jienu l-qawmin u l-ħajja. Jiena l-ħobż ħaj li niżel mis-sema. U Pietru jgħidlu inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-kliem li jekk nobduhom, jekk nimxu fuqhom, ngħixu ta' nies u nibdew ingawdu l-għena u l-paċi li tatina inti minn hawn. Tgħidli allura neħilsu mis-salib? Le, Ġesu ma qalx hekk. Kien jaf min kien se jiġħdu. Kieku jkollna naqraw sew il-kapitlu 6 ta' San Ġwan, forsi wieħed li għandu xi Vanġelu insibuh id-dar infarfruh naqra mit-trab, xi Vanġelu sabiħ, u naqraw mill-Vanġelu ta' San Ġwan il-kapitlu 6. Issa rajnieh biċċa dawn l-aħħar ħdud. U inti tirrealizza l-kliem qawwi li jgħid Ġesu dan il-kapitlu 6 ta' San Ġwan. U tgħid imma l-għażla tiegħi x'inhi? Għandi għażla jew nemmen dal-kliem, jew nkella ninjorah. Imma jekk nemmnu fih hemm ħajja sabiħa, destin straordinarju, mezzi li fit-triq tagħna jgħinuna ngħixu ħajjitna bil-kwiet. Se naqleb naqra s-suġġett imma minħabba t-tieni qari tal-lum, it-tieni qari minn San Pawl ġemed ma jkollux jaqsam la mal-Vanġelu u lanqas ma qari dak jimxi jisu t-triq tiegħu. Imma din is-silta minn San Pawl missierna lill-Efesin inħossha twali ħafna. San Pawl jitkellem dwar il-ħajja tal-miżżewġin u jqabbilha ma' Kristu u l-Knisja. U jirrepeti xi ħaġa li nsibuha fil-ktieb tal-Ġenesi, l-ewwel ktieb tal-Bibja, xi ħaġa li qala Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew b'mod speċjali, jirrepetiha San Pawl. Għalhekk ir-raġel li ħalli il-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru it-tnejn ġisem wieħed. Għal Ġesu dak huwa żwieġ li żewġ persuni li nħabbu maraw raġel isiru ġisem wieħed, mhux biss fiżikament, imma anke emotivament u spiritwalment. U Alla dik l-għaqda mila sagrament. Xiġifieri, sinjal ta' kemm iħobbna, tar-rabta ta' Ġesu mal-Knisja. U San Pawl tant kien jafa din ħaġa. Huwa l-apostlu li jiżjed tkellem u kiteb fuqha.
Għaliex meta l-ewwel darba li iltaqa' ma' Ġesu fit-triq ta' Damasku, li Ġesu semgħu jgħidlu hekk: Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? Sa dan il-Ġesu ma kienx raħ meta kien għadu fostna qabel il-mewt u l-qawmin tiegħu. Imma Ġesu jgħidlu għaliex qiegħed tippersegwitani. San Pawl kien qed jippersegwita lill-insara. Ma Ġesu jgħidlu qed tippersegwita lili. U San Pawl ħajtu kollha jirrifletti fuq il-kelma li sema fit-triq ta' Damasku, jikkonkludi li għal Ġesu dak li tagħmel il-Knisja qed tagħmlu lilu. Ġesu l-Knisja ġisem wieħed. U għalhekk l-Apostlu Missina juża sagrament ta' żwieġ, iż-żwieġ bħala sinjal ta' kemm aħna ħaġa waħda ma' Ġesu, min jibqa' fija u jiena fih. Imma l-aħħar kelma innotaw li għalkemm miktub 2000 sena ilu dal-klim ta' San Pawl, f'kultura fejn il-mara kienet ta' second grade, għatanna kulturi hekk l-aħwa, għatanna twemmin li l-mara ma jirrispettajiex kif suppost. Min irid jifhem ħajjifhimni. Imma aħna l-insara it-talim tagħna mhux hekk. Il-mara u r-raġel għandhom l-istess dinjità. Hekk għandu jkun fil-ħajja ta' żwieġ. U l-vjolenza kemm fuq il-mara u kemm fuq ir-raġel fi żwieġ hija ferita għal vokazzjoni li wieħed jgħix l-imħabba bir-rispett lejn id-dinjità ta' kull sieħeb, tas-sieħba tiegħek, tas-sieħeb tiegħek. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix żmien. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Jum meġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejres u t-talb tagħna quddiem il-mulej u fid-dawl ta' din il-kelma li smajna nitolbu l-mulej jagħtina qalb kbira biex nażluh dejjem. Nitolbu għal dawk li tbedu biex il-mulej jagħtihom id-dawl jerġgħu lura għal kelma tal-ħajja. Nitolbu għal miż-żewġin kollha biex fl-għoża ta' bejniethom ikunu sinjal għalina kemm iħobbna Ġesu. Nitolbu għal vittmi kollha tal-vjolenza fil-familja biex il-mulej ikun il-ħarsien, il-protezzjoni, il-fejqan u l-faraġġ tagħna. Nitolbuk mulej tilqa' tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Għax aħna għandna bżonnok. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Is-sagrifiċċju għad tifħir u glorja ta' ismu għad jiġi tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem ksibta lik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija d-doni tal-għaqda u sliem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem kull imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bl-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għajt, konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt. Msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksub, u li nxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li se jaħtinna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, baqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismertu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, l-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna, l-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nqudimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek.
ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru li minnu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
ħenna lina mulej u għatina fej ansħiħ fi tiba tijak għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lil parroċċa kolleġjata tan-Naxxar, lilek, Arċiprit, Father David, lil kleru, il-kull min ħasem f'din iċ-ċelebrazzjoni, inklus il-kor, imma tant nies li preparaw, edin tippreparaw għal-bambina intom għax il-Knisja turik li qed tiżejjen għal-festa. Nawguralkom minn issa jiem ta' tħejjija sabiħa għal-festa tal-bambina u parroċċi oħra, komunitajiet oħra li f'Malta u Għawdex qed jippreparaw għal din il-festa. Qed nersqu lejn it-tmiem bil-mod m'għandniex għaġla tal-istaġun tal-festi. Inkomplu ngawduh billi nieħdu pjaċir flimkien bħall-aħwa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-kolleġġata ta' Marija Bambina fin-Naxxar li kienet parti mill-programm tal-festa fġieħ it-twelid tal-Verġni imqazza Marija. O Marija, imnisla mingħajr dnub, itlob għalina u għal dawk fdati lilek. Żomm idejk fuqna l-koll biex naħdmu flimkien ħalli nkunu ta' ġid għall-oħrajn. Amen.